Irrid qabel xejn nibda billi nitlob skuża fisem ħafna nies lil Igor u lil familja tiegħu. Għal dawk illi suspettaw, ħasbu jew qalu li l-kawża tal-mewt ta' Igor kienet id-droga. Li ma kellha x'taqsam xejn. Nixtieq nitlob skuża lil Igor prinċipalment u l-familja tiegħu. Għax ma kellha x'taqsam xejn. Iweġġawk ta' issin in-nies naraw bid-droga. U mbagħad suwiċidju hemm min sabu qalli u issa klas li veru li kieku vera la suwiċidju waqqas li kieku vera bid-drogi. Tifel għas-sigaret ma jipejjeb, għas-alkohol, xej sports, biss. Separa kemm imut bid-droga.